Fix-xhur li ġejjin se jiftħu l-bibien tagħhom aktar djar fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Dan bħala parti mill-proġett tal-Gvern Soċjetà Ġusta, proġett li l-għana ewlieni tiegħu u li persuni b'diżabilità jgħixu ħajja aktar indipendenti u jintegraw dejjem aktar fis-soċjetà. Residenzi li se jilqgħu fihom persuni li jintgħażlu wara proċess ta' 3 fażijiet biex jiġi determinat li ma persuni se jingħataw prijorità biex jgħixu f'dawn id-djar fil-komunità. Kif spjegalna il-manager tas-social workers fih dan l-Aġenzija Support, l-ewwel assessjar isir mis-social workers tal-Aġenzija Support. Fil-bidu jkun hemm kuntatt min-naħa tal-klijenti li jagħmlu kuntatt mal-Aġenzija tagħna u aħna mmorru fid-djar u nassessjaw nagħmlu assessment skont il-bżonnijiet. Issa il-bżonnijiet huma varji u wieħed mill-bżonnijiet li jkollhom klijenti partikolari huwa li ma jibqgħux jgħixu fid-dar tagħhom imma jmorru jgħixu f'residenza. Jingħataw prijorità skont il-każ. Meta tkun qed infetaħhom ġdida kif qed jinfetħu bħalissa u għalhekk qegħdin hawnhekk f'waħda minnhom, naraw daqsxejn min hu l-iktar fil-bżonn. Wara dan il-proċess ikun imiss li jsir dak li jissejjaħ matching. Dan f'ħidma konġunta bejn is-social workers u l-ħaddiema tas-servizzi residenzjali. F'din il-fażi jiġi determinat f'liema residenza il-persuna se tgħix biex issib posta fid-dar fil-komunità li toffri l-aħjar ambjent għal bżonnijiet tagħha. Team multidisciplinary ngħidulu aħna fejn social workers jiltaqgħu mat-team ta' residenzi, jagħmlu jerġgħu isu speċi ta' assessment bejnietom fejn jaraw il-matching tal-persuna. Issa f'dan l-assessment issi jaraw id-diżabilità tal-persuna. Xi jħobbux, ma jħobbux, anki wkoll jekk ikun hemm persuna oħra diġà tgħix ġo residenza jekk tkunx taqbel magħha, anki bħala mġiba jekk ikunux jaqblu. Biex imbagħad ikun imiss it-tranzizzjoni f'din il-fażi, il-ħaddiema tas-servizzi residenzjali jassiguraw li t-transizzjoni mir-residenza li kien jgħixu fiha għal residenza fil-komunità tkun waħda mingħajr xkiel. L-ewwel nibdew billi jiġu jaraw il-proprjetà u residenza, mbagħad jiġu jagħmlu ġurnata, mbagħad jagħmlu sleepover, ġifieri skont in-neċessità noħduha ġifieri t-tranzizzjoni. Ma nabdux ngħidu ta' kulħadd l-istess għaliex kulħadd għandu l-bżonnijiet differenti u nimxu mal-bżonnijiet tal-persuna. Ir-residenti li jgħixu qrib dawn id-djar ukoll se jkollhom rwol importanti. Tkellimna ma' żewġ residenti li qed jistennew b'ħerqa biex ir-residenza ta' Żabbar tibda tilqa' fiha l-ewwel persuni. Aħna hawnhekk meta sirna nafu li kien hawn id-dar u jagħmluha għad-diżabilità ħadna pjaċir ħafna. Għax dawna nies bħalna rridu jgħixu. Allura jinxtieq li f'kull raħal ikun hawn mhix waħda tnejn djar bħal dawnu biex daw jintegraw fis-soċjetà bħal integraw aħna. Li nista' nagħmel minn kollox biex ngħinhom għax jiena dan nies inħobbhom u ħadd gost li ġejjin u narawhom hawnhekk fit-triq.